Fisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Din nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Toni u il-familjari tal-familja Mintoff. L-lum eżies il-Knisja tagħmel it-tifkira tal-konsagrazzjoni tal-Bażilika ta' Santa Maria Maggiore. Hija Knisja importanti, hija l-Knisja fejn forsi kif taraw il-Papa, għaliex f'din il-Knisja hemm l-ikona tal-Verġni Mqazza Marija, għajnuna tal-poplu Ruman, hija ikona għażiża ħafna, saħħa tal-poplu Ruman. Hija ikona li il-Papa qabel kull vjaġġ li jagħmel u wara kull vjaġġ li jtemm imur dejjem jitlob u jirringrazzja lil Madonna quddiem din l-ikona għażiża. Barra minn hekk, il-Knisja Santa Maria Maggiore fl-istorja tal-Knisja hija importanti għaliex hija l-ewwel Knisja fl-Ewropa li ġiet iddedikata l-Imqazza Marija Om Alla biex tfakkar dak li seħħ fil-Konċilju ta' Efesu. Mhux ta' bxejn li anke f'din il-Knisja jinżammu relikwi tal-maxtura ta' Ġesu. Għalhekk l-Om ta' Alla li tatna lil Kristu. U għalhekk ejjew ħuti aħna wkoll li qegħdin hawnhekk f'dan santwarju Marjan għażej salina. Jew nitolbu lill-Omna Marija biex tkompli twaslilna lil bina Ġesu. Ejjew nitolbuha biex propju f'dawn il-jiem fejn iż-żgħażagħ mad-dinja kollha qegħdin il-Portugal jimmeditaw, jitolbu, jifirħu, jikantaw bit-tema prinċipali Marjana, Marija li qamet tħaffef lejn l-oljiet biex iż-żgħażagħ tagħna verament iqumu u jħaffu u jimxu lejn Kristu, iħallu lil Kristu jurihom it-triq. Fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna jew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Warrab minn quddiem għajnejk mulej il-ħtijiet tal-poplu tiegħek biex aħna li m'għandniex ħila noġbuk b'dak li nagħmlu aħna insalvaw bit-talb ta' Ommi Ibnek Ġesu Kristu Siedna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għari mill-ktib tal-Levitiku. Il-mulej kellem il-Mosè fuq il-muntanja Sinaj u qallu. Imbattot 7 ġimgħat ta' snin, 7 snin għal 7 darbiet li jġibu 49 sena. Widdoq it-tromba fl-10 tas-7 xahar. Fjum l-espazzjoni u s-semmu it-trombi martkom kollha. Tqazzu intom il-50 sena u tniedu il-ħelsien fl-art lil kull min jammar fija. Tkun is-sena tal-ġublew għalikom. Kull wieħed jerġa' għal ikellu u għal maniesu. Tkun għalikom il-50 sena is-sena tal-ġublew. La tiżiru u lanqas taħsdu milli tnibbet l-art. U anqas tiġbru l-għeneb mid-dwieli bla żbir. Għaxu żmien il-ġublew, żmien li għandkom tqazzu u tieklu mir-raba dak li trott l-art. F'din is-sena tal-ġublew, kulħadd jerġa' lura għal ikellu. Meta tbeħ lil-lajrek jew tixtri minn għandu, tafsux lil xulxin. Skont l-att ta' snin mill-aħħar ġublew tixtri minn għand tajrek. Skont is-snin tal-att tal-uċuħ tar-raba tiegħek ibelek.
Aktar ma jkun fadal snin, aktar iż-żejt fil-ħlas. U inqas ma jkun fadal snin, inqas tħallas, għax għatta u ċuħ tkun kiet ibelek. La tafsux wieħed lill-ieħor u ibżgħu minn Alla tagħkom, għax jien il-mulej Alla tagħkom. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien: ifaħruk il-popli u Alla ifaħruk il-popli kollha. Ifaħruk il-popli u Alla ifaħruk il-popli kollha. Iħenna lina Alla u iberikna, idawwar għal fuqna id-dija ta' wiċċu biex jinarfu fuq l-art trikatek fost il-ġnus kollha is-salvazzjoni tiegħek flimkien. Ifaħruk il-popli u Alla ifaħruk il-popli kollha. Jitennew il-ġnus u jannu bil-ferħ għax trieġi il-popli bis-sewwa u l-ġnus fuq l-art inti tmexxihom flimkien. Ifaħruk il-popli u Alla ifaħruk il-popli kollha. L-art tat il-frott tagħha, iberikna Alla, Alla tagħna. Iberikna Alla u tibża minnu l-art kollha minn tarf għal ieħor flimkien. Ifaħruk il-popli u Alla ifaħruk il-popli kollha. Jekk iġobkom inkom u bil-wieqfa. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Ħenjin dawk li huma ippersegwitati minħabba s-sewwa għax tagħhom hija s-saltna tas-smewiet. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Erodi t-tetrarka sama bil-fama ta' Ġesu u l-qaddejja tiegħu qalilhom: Ġwanni l-Battista, iva, u qam mill-imwiet u minħabba f'hekk il-qawwa tal-mirakli qiegħda taħdem fih. Għax Erodi kien arresta lil Ġwanni joqaflu il-ħabs u ħallihem minħabba Erodja martħuħ Filippu. Għax Ġwanni kien jgħidlu: int lil dejk ma tistax iżomma. Ried kieku joqtlu, imma kien jibża min-nies għax kienu jżommuh bi profeta. Mela wasal il-jum li fih Erodi għalaq sninu u bint Erodja ħarġet fin-nofs tisfen u woġbot lil Erodi. Għalhekk weda taħ ġurament li jagħtiha kull ma titolbu. U momwija minn omma qaltlu: għatini jissa ras Ġwanni l-Battista fuq platt. Is-sultan tnikket, iżda minħabba l-ġunorament li ħa u l-mistednin tiegħu ordna li tingħatala u bagħat jaqta ras Ġwanni fil-ħabs. Ġibu rasu fuq platt u tawh li tfajla u din ħadita lill-omma. Imma d-dixxipli tiegħu ġew ħadu l-ġisem tiegħu u difnuh u marru jagħtu l-aħbar lil Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Ifaħruk il-popli kollha u Alla. Hekk irripetejna bħala risposta għal dan il-qari. Imma minnu kapaċi jfaħħar lill-Alla? Kif rajna anke fis-Salm, ifaħħar il-Alla huwa dak li jintebaħ u jħalli lill-Alla jmexxih. Jitennew il-ġnus u jannu bil-ferħ għax inti trieġi il-popli fis-sewwa u l-ġnus int tmexxihom. Dan hu l-emil ta' Alla. Imma ma ninsewx li Alla ħalla l-bniedem liberu. U għalhekk aħna nistgħu nagħmlu huwa faċli li aħna nagħmlu l-istess żball li jagħmel Erodi kif rajna fil-Vanġelu illum.
Erodi ma ħalliex il-kelma ta' Ġesu tinżel fih. Il-Ġesu kien jaraħ bħala profeta u ma rieċ neħħilu ħajtu lanqas. Għax kien jaf li qed jgħid it-tajjeb. Jaf li jgħid it-tajjeb, imma hu ma għamilx it-tajjeb. Kemm ġrabi ħafna f'ħajjitna iżjed, forsi tkun qed tippersisti fi żball tiegħek, ikun hemm min jiftaħlek għajnejk u inti tgħidlu iwa għandek raġun, imma tibqa' twebbes rasek. Ejjew nitolbu l-għajnuna ta' Omna Marija biex aħna eżjies insiru tassew nixbħuha. Nixbħuha fil-li bħala quddiem il-kelma ta' Alla aħna nkunu kapaċi ngħidulu lill-mulej ħanħalli l-kelma tiegħek tmexxini. Ħajsir minni dak li trid int. Għax ħafna drabi aħna fil-ħajja tagħna nagħmlu biss dak li rridu aħna u mhux li jrid Alla jagħmel bina. Ejjew nitolbu l-għajnuna ta' Alla. Ejjew nagħmlu din l-għażla. Jew nagħmel l-għażla li għamlet Marija li nintelaq u kif qal is-salmista inħalli jill-Alla imexxini, jiddireġini, jew nagħmel l-għażla li jagħmel Erodi li nafu fejn twassal. L-għażla tal-bniedem egoist, l-għażla tal-bniedem li jaħseb li kapaċi jmexxi kollox hu. Kun infaħħar Ġesu Kristu. Nrisqu eżjies it-talbiet tagħna fi ħdan il-missier. Nitolbu għall-Knisja partikolarment f'dan il-mument tal-Jum Mondjali taż-Żgħażagħ biex iż-żgħażagħ jilqgħu bis-serjetà u jieħdu bis-sens dak kollu li l-Papa qiegħed iwasslilhom fil-messaġġi tiegħu. Nitolbuk mulej biex inti tkompli żejjen il-Knisja tiegħek b'għadd ta' vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi biex huma jkomplu jaqdu lill-Knisja tiegħek u jwasluk lill-bnedmin kollha. Nitolbu għal morda dawk il-persuni li jduru bihom biex isibu fil-kelma ta' Alla il-faraġ, it-tama u sosten. Nitolbu għalina il-koll sabiex imdawla u imbuttati mill-Ispirtu Santu inkunu kapaċi namlu għażliet mibnija fuq il-kelma ta' Alla. Il-qa missier għaddejs dawn it-talbiet tagħna, għatina l-Ispirtu tiegħek biex flimkien ma' Omna Marija aħna wkoll narfu infaħruk għax il-ħnina tiegħek tinfirex f'kull żmien. Int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbuħu biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox.
nitolbuk mulej li jkollna l-għajnuna ta' ibnek il-waħdini mamul bniedem biex hu li twilet minn verġni bla ma naqqas iżda qaddes iġbubija ta' ommu inaddafna minn ħtijietna u jagħmel li l-offerta tagħna tkun toġbok u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom, nerfgħu lubna il-fuq, nizzoħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru kemm inti tal-għaġeb fil-ħajja tal-qaddisin tiegħek imma l-iżjed illum fit-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija. Aħna nfaħru il-kobor tat-tieba tiegħek bl-istess innu tarat il-ħajr li għamlitlek omm ibnek. Għax tassew ħwejjeġ kbar għamilt mad-dinja u xarrit fuqha l-ħniena tiegħek bla tarf meta ħarjest lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħek u bija tajtna l-awtur tas-salvazzjoni tagħna ibnek Ġesu Kristu Siedna. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha aħna nfaħruk u flimkien ma tagħhom nitolbuk li tilqa' it-tifħir tagħna waqt li ngħidulek Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ola ta' smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej u sanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewwient mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u bixorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex ogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem.
Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħarruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħarruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħarruf. If to our
nitolbu. Mulej, aħna niċċelebraw il-festa, it-tifkira tal-om qaddisa ta' ibnek. Inti tajtna sem il-frott tal-fidwa, sebbaħna bil-milja tal-grazzja tiegħek u kattar dejjem fina il-qawwa tas-salvazzjoni. Bi Kristu siedna, komplu bit-talb tal-kwindiċina, illum is-sitjum, il-Knisja tistedinna nitfaw ħarsitna fuq Marija il-ħarufa bla teba li minna tnissel u twilet il-ħaruf divin. Alla u ġnien qaddis mhux maħdum li nibtet il-Kristu li fih twildet is-siġra tal-ħajja. Lilu naduraw li minħabba f'dan inti ġejt merfuwa u għalhekk infaħruk. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Nejdu flimkien, o Marija wis grazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-imqazza Trinità. Mela lilek o Marija aħna nagħtu kull foħrija, sabiex miegħek imħennija ingawduk għall-eternità. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.